F'intervent telefoniku fuq One Radio il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li għall-Partit Laburista mhux aċċettabbli li jkunu l-ħaddiema li jħallsu għas-sitwazzjoni fl-Air Malta għaliex dawn ma kinux kompliċi f'dak li seħħ. Fi kliemu, il-problemi fil-linja nazzjonali tal-ajru huma riżultat ta' snin sħaħ ta' inkompetenza. Prim Ministru li jaħti għas-sitwazzjoni fl-Air Malta għax qabel l-elezzjoni kien jaf eżatt x'inhi s-sitwazzjoni fl-Air Malta, ħbija u daħak bil-ħaddiema tal-Air Malta. Ma jiġix jgħidilna li ma kienx jaf x'inhi s-sitwazzjoni fl-Air Malta. Għax sitwazzjoni bħal dik li ġiet irrappurtata fl-Air Malta hija r-riżultat ta' snin ta' inkompetenza. Qal li l-futur tal-linja nazzjonali tal-ajru jiddependi fuq deċiżjonijiet dwar l-istrateġija li għandu jkollha l-Air Malta, l-istrateġija dwar il-low cost airlines u l-istrateġija dwar is-settur tat-turiżmu. Il-mexxej Laburista semma wkoll il-ħaddiema tas-Salmon Palace li wkoll jinsabu fi problemi minkejja li sa Novembru li għadda nataw garanzija dwar l-impjieg tagħhom. Waqt l-istess intervent telefoniku Joseph Muscat li bħalissa jinsab Londra qal li kieku pajjiżna mara l-teknoloġija li ma tħammitx il-prezzijiet internazzjonali taż-żejt ma kinux jolqtuna jew kienu jolqtuna ħafna inqas. Il-fatti huma li llum il-prezz taż-żejt huwa orħos minn kemm kien wara l-aħħar elezzjoni ġenerali imma l-kontijiet huma ogħla. Xhieda ta' noqqas ta' trasparenza fil-mod kif jinxtara żejt mill-Air Malta. Dawn in-nies qegħdin fil-gvern illum il-ġurnata għas kapaċi jorganizzaw triq. Aħseb wara kemm kapaċi jorganizzaw l-ekonomija, aħseb wara fis-sens illi ħallu s-suq liberu illi jaħdem f'qafas regolat skont kif mitlub mill-Unjoni Ewropea, aħseb wara kif kapaċi jorganizzaw il-politika tal-enerġija tagħna. Il-mexxej Laburista esprima tħassib tiegħu għal-livell ta' għixin tal-familji Maltin u Għawċin, semma kif ir-rata toli tal-ħajja f'pajjiżna hija t-tieni l-ogħla fl-aħħar 3 snin u li l-pagi mhux qed iservu minħabba l-biżijiet li qed jimponi l-gvern stess. Il-gvern li għadu għaddej bil-żidiet illi itarxu l-ekonomija. Iż-żidiet li smajna dil-ġimgħa fit-tariff tal-MEPA, żidiet ġodda, taxxi ġodda mill-MEPA, ġifieri f'dan kollu f'din is-sitwazzjoni kollha il-gvern reġa' żied it-taxxi. Taxxi oħra mit-Transport Malta. Pajjiżna għal Joseph Muscat għandu bżonn il-konsistenza u d-direzzjoni għaliex illum għandu Prim Ministru li qasam il-partit tiegħu u qed imexxi b'inkompetenza.